Għal sena oħra madwar id-dinja kollha miljuni ta' tfal bagħtu littra lil missier il-miliet u f'Malta mhux binqas. Fil-kartolini tfal jesprimu xi xewqa partikolari fosthom dwar ir-regali li jixtiequ jaqilgħu jew dwar xi jixtiequ li jesperjenzaw fil-ġejjieni. Dawn ix-xewqat jinbagħtu bit-tama li mat-tokki ta' nofs il-lejl ix-xewqa ssir realtà. One News żar l-uffiċċju postali f'Ħalqormi u ra l-eluf ta' ittri li tfal preparaw għal Santa Claus. Dwar dan tkellimna mal-kap tal-operat tal-Malta Post li spjegalna x-xogħol li qed isir sabiex ikun assigurat li dawn l-ittri kollha jaslu għand Santa Claus qabel il-miliet. Sena ħafna tfal jibgħatu l-kartolini lil Santa Claus, nirċievu eluf ta' ittri kull sena, ikun hemm minnhom anka jagħmlu xi decoration it-tfal, xi tpinġija, u barra li jiktbu l-messaġġ lil Santa Claus. Dan aħna mbagħad wara li nirċievuhom dawn naqduhom flimkien u nibagħtuhom Lapland biex Santa Claus ikun jista' jara t-tfal Maltin x'kitbulu. Inżilna isfel fejn jiġu proċessati l-pakketti qabel jintbagħtu. Hawnhekk Adrian Vassallo fakkarna kif dan huwa t-tieni miliet fil-perjodu tal-pandemija. Għalilna kif is-sena l-oħra kienu ġew affettwati ħafna minn problemi bħal nuqqas ta' titjiriet tal-passiġġieri lejn Malta u bekk kien hemm aktar dewmien biex jitqasmu l-pakketti. Però b'ottimizmu qal kif dawn iż-żminijiet il-pakketti u l-ittri qed jiżdiedu bi kważi d-doppju. Naraw kull sena f'dan il-perjodu il-volumi jiżdiedu ħafna bħala pakketti kważi jirdupjaw minn normal ta' matul is-sena. Dis-sena wkoll barra li kien hemm il-pandemija, kien hemm anke fil-bidu tas-sena Brexit u kien hemm anke t-tibdil fir-regoli tal-VAT. Iltqajna wkoll ma' diversi ħaddiema li tennew kif ix-xogħol relatat mal-miliet jibqa' jiżdied minn xhur qabel għaliex apparti l-ittri u l-fuljetti ta' matul is-sena jibdew ta' kuljum jaraw żieda sostanzjali ta' pakketti u kartolini tal-miliet. Nagħtuna aktar sforz, jekk inti tagħmel ċertu affarijiet tipprova tagħti dikina aktar ħalli kemm jista' jkun noħorġu l-proċess u x-xogħol ikun aktar maġġel. Daw iż-żminijiet aħna nkunu biżi ħafna, ma nippruvaw nagħmlu l-almu tagħna biex kemm jista' jkun il-klijenti jkunu moqdija l-aktar fis possibbli.